Il-Ministru preferut tal-Prim Ministru għandu numru ta' esperti barranin li jagħtuh il-pariri dwar kif jidher jġibruħu fil-pubbliku dan fid-dawl tal-interess imħabbar minnu stess għat-tmexxija tal-Gvern u tal-Partit Soċjalista. Konrad Mizzi fl-aħħar ġimgħat beda jobdi istruzzjonijiet mogħtija lilu dwar kif jilbes id-dera ta' xaru u anke kif imur man-nies waqt attivitajiet pubbliċi. Dawn huma pariri li qed jingħatawlu direttament minn esperti barranin li stazzjonaw irwieħhom fil-Ministeru tat-Turiżmu u qed jitħallsu permezz ta' konsulenzi mit-taxxi tal-poplu. Sorsi li tkellmu ma' il-mument qalulna li fl-aħħar ġimgħat Konrad Mizzi nbidel fejn tidħol id-dera u l-imġiba. Filwaqt li qabel ma kienx jagħti każ ta' kif jidher u juża l-ġesti tiegħu biex jikkomunika man-nies, issa joqgħod ferm attent biex jagħti l-impressjoni li huwa tajjeb biex imexxi l-pajjiż. Fost il-pariri li qed ituh l-esperti barranin qed jgħidulu biex juża idejh mill-inqas kif għandu jużhom u f'ċirkostanzi differenti u x'għandu jilbes kont l-okkażjoni li fiha jkun se jattendi. Il-mira diretta ta' Konrad Mizzi hija li la darba Joseph Muscat warrab minn mexxej tal-Partit Soċjalista u minn Prim Ministru allura jkunu li jieħodlu postu fiż-żewġ karigi. Konrad Mizzi jifhem li għandu l-appoġġ ta' terzi persuni influenti fih dan Kastilja u anke fit-tmexxija tal-Partit Laburista, iżda jifhem ukoll li m'għandux l-appoġġ tad-delegati kollha tal-Partit Soċjalista. Sorsi fil-partit li tkellimna magħhom dwar dawn l-iżviluppi fil-Partit Soċjalista għalunna li Konrad Mizzi huwa konxju mill-abbiltajiet tiegħu, iżda huwa daqstant konxju wkoll li fost persentaġġ konsiderevoli tal-Partit Soċjalista ma jinżilx tajjeb għaliex ismu huwa sinonimu ma' deals jintnu, allegazzjonijiet ta' korruzzjoni, Panama Papers u l-beħ tal-isptarijiet tal-Gvern lil Vitals.